Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Waqt laqgħa tal-Kabinet li saret fil-Kunsill Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-Emkas fraħar ġdid bit-tema Inwettqu flimkien, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar it-twaqqif tal-Youth Advisory Forum fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, forum li ġie approvat mill-Kabinet tal-Ministri. Dr. Abela spjega li dan il-forum konsultattiv strutturat se jiġbor fih żgħażagħ minn oqsma differenti li b'mod regolari se jiġu konsultati dwar temi ta' importanza nazzjonali fosthom saħansitra uħud li l-Kabinet ikun qiegħed jiddiskuti jew li se jkun se jiddiskuti. Se nkun qed irressa għall-approvazzjoni tal-Kabinet it-twaqqif ta' Youth Advisory Forum għall-Uffiċċju tal-Prim Ministru mbagħad dan il-forum ukoll ikun qiegħed jagħti l-pariri tiegħu naturalment lill-Kabinet tal-Ministri, jiġifieri fil-waqt li se nkunu qegħdin nibqgħu viċin l-għaqdiet taż-żgħażagħ, se nkunu qegħdin inwaqqfu dan il-forum konsultattiv b'mod strutturat li jiġbor fih żgħażagħ minn oqsma differenti li b'mod regolari qed nitkellmu minimu ta' darba kull xahar, dak huwa l-minimu statutorju possibbli, ma jista' jkun hemm ukoll iktar laqgħat ta' kull xahar, laqgħat naturalment dejjem isiru direttament miegħi fejn jiġu hemmhekk diskussi laqgħat ta' suġġetti anzi ta' importanza nazzjonali u suġġetti u temi li l-Kabinett ikun qiegħed jiddiskuti jew sejjer jiddiskuti. Huwa qal li aktar tard se jingħataw iżjed dettalji fosthom dwar meta jiftħu l-applikazzjonijiet wara sejħa pubblika għal min jixtieq ikun parti minn dan il-forum. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern se jibqa' jaħdem viċin il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Tul din il-laqgħa tal-Kabinet, il-Prim Ministru flimkien mal-membri tal-Kabinet semmu lil żgħażagħ minn setturi differenti tas-soċjetà li tkellmu dwar diversi temi. Fost dawn kien hemm l-ambjent, l-opportunitajiet ta' xogħol u l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Il-Prim Ministru fisser li din il-laqgħa tal-Kabinet maż-żgħażagħ bħala waħda importanti u qal li dan m'għandux ikun eżerċizzju ta' darba. Sostna li l-Gvern miftuħ għal idejat taż-żgħażagħ biex kull żagħżugħ u żagħżugħa iwettqu il-ħolm tagħhom. U għalhekk nemmen illi ż-żgħażagħ kollha huma l-aktar li jistgħu ħadnu t-twemmin ta' Malta flimkien fejn m'hemmx preġudizzji, imma hemm biss twemmin illi kulħadd huwa ugwali, kulħadd għandu jkollu l-istess opportunitajiet biex jimxi l-qudiem u jilħaq u jwettaq l-aspirazzjonijiet u l-ħolm tiegħu, niġbdu ħabel wieħed flimkien u nkomplu nagħmlu minn dan il-pajjiż li tant inħobbu wieħed futur u b'futur sabiħ ħafna. Fir-rimarki tiegħu waqt din il-laqgħa tal-Kabinet, il-Prim Ministru innota kif fil-Kabinet u fil-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista hemm bosta żgħażagħ li jagħmlu rappreżentanza xierqa taż-żgħażagħ għalli ż-żgħażagħ huma l-aktar li jistgħu jħaddnu it-twemmin ta' Malta flimkien fejn ma jkunx hemm preġudizzji u flimkien inkomplu nagħtu futur sabiħ lil dan il-pajjiż.